sabaħ xin insemmik int li ħadd il-ħin issir taf l-irkejjem dal-min Kull ġurnata entużjażmu kbir Kull ġurnata ferħan sentir Fakkartni fl-abtit Tajtni ċans għal bidu ġdid Kif tħobbni int Ħsibt li ħobbu biss fil-kodba u fil-film Storja jien u int protagonisti Bla irtok ninji bla ment u intervisti U x-xeni li fadlina idumu eternità F'dis-sensiela li mhix ħolma imma realtà Int ħabbejtni bla kundizzjonijiet Titfaddaw fuq li sbaħ biċċiet Miegħek kondu nkun li illum u dak li nsir ma' żmien Kif tħobbni int Ħsibt li ħobbu biss fil-kodba u fil-films F'din l-istorja jien u int protagonisti Bla irtok linji bla ment u intervisti U x-xeni li fadlina idumu eternità F'dis-sensiela li mhix ħolma imma realtà Sabiħ il-ħustan ħassita naftit flimkien Int kull ma xtaqt kolli s-sissat ma sibt imkien Għax dak li nħossa li jitqawwa ma tgerbi f'tax-xhur Irrid inħobbok sakemm id-dinja tibqa' ddur U jien li nħobbok taskemm il-darba d-dinja ddur Kif tħobbni int Ħsibt li ħobbu biss fil-kodba u fil-films F'din l-istorja jien u int protagonisti Bla irtok linji bla ment u intervisti U x-xeni fadlina idumu eternità F'dis-sensiela li mhix ħolma imma realtà John u Neville, ejja uħdejja hawnhekk bikkejtuni. Ħanibdew vera bikkejtuni. Kemmi kanzunetta Grazzi tal-istedina. sabiħa le texiru għatijaj. Mela, poġġu, ups, blum, ma importax hawnhekk, no, hawnhekk qegħdin home. Ara li għadu jaħdem il-mikrofon importanti ħarbi nġibu lek ieħor. Kemm sabiħa, f'dis-sensiela li mhix ħolma imma realtà. Dak il-klim tiegħek, le? Iva. Klim tiegħi huma aspirazzjoni tiegħu. Skur, għandek mhux Biċċa minn kollox. body pasta ġera. Eżatt. Imma, Corazon, kif kull meta nisma'
ħannibda naqra. Kif kull meta nisma' kanzunetta minn tiegħek nemozzjona ruħi, vera jirnexxilek talaq liħal u ma ngħid xejn. U nkun rrid nerġa' nismagħha u nerġa' nismagħha u nerġa' nismagħha. Jiena għandi s-CD tiegħek bil-kanzunetti tiegħek li kon darba minnhom tant smajta fil-karozza li bdiet taqbes. Li bdiet taqbes. Ġifieri tanti ma sabiħa. Grazzi, vera onur li tgħidli hekk. Għandek il-Malti mirqum sabiħ, titpaxxa tisimek, għandek il-melodija, il-kompożizzjoni mużikali illi b'xi mod issaħrek. U allura it-tnejn f'daqqa jagħmlu vera talent kbir illi jissejjaħ Corazon. Għanejlek, meta persona bħalek tgħidli xi ħaġa hekk għaliex naf x'artist inti. Ma nistax ngħid li dan huwa kompliment, għax naħseb sottovalutazzjoni li ngħid li huwa kompliment. Xi ħaġa ħafna ikbar minn kompliment. Grazzi, infatti jara, emozjonajtuni qed nismagħha s-song u vera naħseb eżis Martina Ċin ħaqhom applaws kemm Corazon u anka ovvjament Neville ta' din il-kanzunetta verament mill-isbaħ. Immissa qegħdin hawnhekk it-tnejn ħdejja u jiena pjaċira qatt ma kelli l-opportunità. Qatt ma kelli l-opportunità li l-intervista kont ngħid f'daqqa. Kif intqajtu Neville? Kif iltqajna? Nista' nsaqsikom. Iva, mela. Le, inserta żmien partikolari għaliex inserta sajf li aħna ma konniex niltaqgħu qatt. Però konna nafu b'xurxin, għax konna nafu bir-reputazzjoni mużikali ta' xurxin. U l-ġenituri tiegħi insertaw top fans tiegħu. Kienu dejjem isegbuh jħobbu. Qatt ma konna niltaqgħu jiena snin ta' qabel, rarissimu ltqajna f'xi ħaġa. Ma meta mbagħad Eros ġib il-vleġġa u qal boom. Ma ġiex eżal xi ġurnata partikolari, dan li ġar ovvjament sirna ħbieb, ġifieri ltqajna kombinazzjoni bdejna niltaqgħu regolari f'ċertu attivitajiet li nsertaw f'dak sajf wieħed partikolari. Sieħ kellna xi seba' affarijiet flimkien f'daqqa. Hekk, filli xejn, imma nsertaw ġi mhux pjanati daw, ġifieri pereżempju tiġi inti tgħidli lili u tgħid lilha, fim? M'hemm xejn kombinazzjoni fil-ħajja. Le, eżatt. U mbagħad biżmien bdejna nitkellmu iktar u bdejna nsirna fuq iktar xulxin, ma kienx hemm xi ġurnata waħda li tajt. Għax l-istorja tagħna ġiet bil-mod. U aħna tnejn konna nibżaw nafdaw il-xurxin, nifdaw il-xaħat. Allura, dan is-sajf tagħna l-opportunità li tramita dawn l-okkażjonijiet li kellna dejjem nafdaw naqra iktar. Sakemm mbagħad iddeċidejna u rajt issa nistgħu forsi noħorġu darba nieħdu kafè flimkien jew forsi Marelli kif ħatta bitwila. Kellna storja partikolari. Bl-Ingliż. Però waslitkom illum sabiex għandkom anka tawmin. Tawmin li jisimhom nistgħu ngħidu? Mela, Giuseppe u Giovanni. Issa kemm għandhom żmien? Illum għandhom. Sena 4 xhur hekk. Prosit, jiena ovvjament ġilli ntqajt miegħek Corazon anke meta konnet nagħmlu brillanti ġibthom miegħek daw it-tawmin. Jiena ovvjament peress li tawmi għandi naqas off spot ġvera. Imma mhux qed nara daqshekk teknix minħabba nuqqas tarqat, ġifieri Neville, jaw kont Le, issa ngħidlek fil-bidu kienet diffiċli ħafna għaliex sakemm isek jissettiljaw u hekk. Tawmin saqsilhommi. Però issa tengod illum il-ġurnata wasalna f'mument li qed jorqdu iktar bil-lejl, nistgħu nagħmlu. Tbiddilhom nappies inti. Jinkollu. Jinqala. Iva. Fil-fatt sigrid żgħir it-tfal tagħna jgħidulhom mammo. L-aħwa, prosi. Mamma, li mamma, u lilu mamma. Imma somma, emmek edha, ġifiri. Imma ġifiri tant għandhom konċett li t-nej li aħna neħdu ħsiebhom primary caregivers indaqs. Illi laqas jiddistingu bejn mamma u papa. X'ħol m'għandkom għal daw it-tawmin ħelwin? Biħsibkom iddaħluhom fid-dinja tal-kant, fid-dinja tal-ispettaklu. Ħanejlek illum ma nafx, però mhijiex xi ħaġa li nixtieq li nippuxjaw f'xi ħaġa, fimt nixtiequ naraw nesploraw fi x'inhuma l-iktar l-album li huma l-iktar tajbin, forsi l-iktar li jiġbidhom xi ħaġa u mbagħad forsi taf kif il-kelma hija libertà. Għaliex aħna meta wellitthom daw it-tfal, meta tara dit-tarbija innoċenti f'idejk żgħira u fraġli, itik li tipproteġiha. U tinduna ġi hemmhekk l-ewwel darba sa tgħidli inti għandek l-iskola suppostilek taqra fuq dal-affarijiet u dal-affarijiet. Imma hemm minni dak il-ħin l-ewwel darba li realizzajt li hemmhekk għandek proġett li huwa vojt tabula rasa, għandek persuna li inti tista'
għadu jrid jiżviluppa ġifieri il-potenzjalità. U tħallihom jiżviluppaw. Il-potenzjalità ta' dak il-persuna apprezzajta dak Il-min jixbħu. Kulħadd jgħid li imma jiena naranka li la fija, ġifieri. Le nixbħu ħafna. Isma' issa ħandru naqra żgħira fuqkom. L-isbaħ kwalità li għandu Neville. Ejja malaj. Ħafna kwalitajiet sbieħ, imma naħseb Neville huwa l-medjatur, ġifieri dejjem minflok ma jaqla l-inkwiet, dejjem jipprova jtaffi l-problema u jisib soluzzjoni fin-nofs. U Corazon l-isbaħ ħaġa li għandha fil-karattru tagħha. Li. L-istess. Kollox naħseb qed narajnek u sejrinek. Le, ma vera. Le, naħseb li tantija supportive lej kollox, lej il-familja tagħna, lej dak li ħloqna, lej. Issu tittamel minn kollox biex tara li aħna ma jkollna l-ebda tip ta' xi ħaġa minn barra. Isma' xi ħaġa li kieku bejnietna, xi ħaġa li kieku tbiddel minn Corazon. Ma nafx. Għax qiegħda qudiem. Le, ngħid. Issa jgħidilna jgħidilna. problema. Xi ħaġa li tbiddel f'Neville. Sinċiri, naħseb li nixtieq inbiddillu li jaħseb wisq fis-sens ma jagħtix biżejjed kredit lilu nnifsu. Jaħseb li huwa kapaċi inqas milli fil-verità hu. U fil-ħajja ħafna drabi jsibu nies li jaħsbu li huma kapaċi iktar milli huma. U l-opposta jekk imma almenu jinduna jirrealizza fil-livell tiegħu. Dak meta ntih kompliment jgħid li qed teżaġera qed titħaqbija, jaħseb li qed niċċajta. U tkun il-verità ġifieri nagħtih kompliment kemm mor tajjeb f'show jew u ma jemminnix jaħseb li qed niċċajta miegħu. Ġieli kantajtilha hekk lill-Corazon, ġieli nżil dal-kubtejk u kantajtilha xi waħda. Iva, nissi ta' li kantajtlek hemm darba. Imma ma nagħmilx tal-kubtejja. Kantajtilha xi ħaġa bħalissa hekk. Titnersaq lura iktar. Jew iktar jew nqum bil-wifa. Qatt ma kantali u dan. Mela para nista sara aħna kollox tal-ewwel. Il-rehearsja tal-konċerti xi ma jkunx hemm jienu. Jiena nmur naraħ l-ewwel darba fix-show u is-songs qatt ma smajtu jagħmilhom. Tajjeb, mela ara diġà tisma' mela ħadd kantara xi biċċa. Imma tinni ċans naħseb xiex. Alright, ħanistennuk. Mela. Xi biċċa naqa' romantika sabiħek kienna. Ejja, ma tieni idea. Naf pereżempju il-Cavatina, le, jew pereżempju xi ħaġa ta' Walt Disney naf, ta' Aladdin. Nintinżel il-kubtejk. Jekk tista', ara jien naqmin hawnhekk. Ħanpoġġijaw, inti nżel il-kubtejk. Sur drettu fidejk. Jidher kemm jiena. Qed iġġeluħisti ħafna. I can show you the world. Shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, when did you last let your heart decide? I can open your eyes, take you wonder by wonder, over, sideways, and under on a magic carpet ride. A whole new world. A new fantastic point of view. No one to tell us no or where to go. Għaw xaljon prosi tara. Bravi. Għalli din a whole new world u verament għandkom a whole new world ix vera lix żewġ titfal bħal dawn, il-karriera li ta'kom dejjem għaddejja li xi ħaġa sabiħa immens, ġifieri jiena nieħu pjaċir u nitpaxxa nisma' il-vuċi tiegħek Neville għaliex jiena nafek ħafna wkoll u Neville xi ħaġa sabiħa fih ukoll li ndawwara forsi pozittiva hija li huwa umli ħafna. Umli immens u dik l-umiltà minn dejjem jiena meta smajtu from day one, dak iż-żmien ilu ħafna snin, kun dan għandu vuċi vera sabiħa. U tieħu pjaċir tisimek anke f'kanzunetti il-vuċi tiegħek kważi hija għandha timbru partikolari. Meta tismagħha tgħid Neville. Li hija ħaġa. Qed ngħidlek il-verità, kieku ma ngħidlek xejn. Ovvjament il-vuċi ta' Corazon hija wkoll unika għaliex għandha wkoll kisra partikolari. U naħseb li flimkien hemm dan iż-żwieġ mużikali immens sabiħ. U għalhekk meta tisma'kom tkantaw flimkien tgħid illa what a nice kemm sabiħa din is-silta u kemm tkantawha flimkien sabiħ. Corazon u Neville 40 sena oħra fejn se jkunu?
U le, kemm ikollok żmejdilna, kemm ikollok Jien żmejd? ikolli 75. Għadek żgħira. Ta' 75 sent għadek żagħżugħ illum. Żgur. Kważi, żgur, ġifieri. żgur. Il-mamma tiegħu għandha 75. U missieri, għalhekk għajdu anzjan il-missieri. Papa tiegħu. Papa tiegħu għandu 70. Eżatt, u missieri daqs li Iwa ta' 75 fejn ħadd mhux qed tkun qed tagħmel. Nispera li ngawdi il-frott ta' daxxu li qed nagħmel bħalissa. Ġifieri ngawdi l-tfal tiegħi, jekk forsi iktar qudiem konna aktar minn tfal ngawduhom ukoll, ġifieri Forsi tkun nannu wkoll, probabbilment. Mhux hekk, mhux hekk. Le, hija inti bħalissa tkun qed taħdem. Ovvjament qed taħdem għal ħafna affarijiet, qed taħdem illi mhux għandek bżonn taħdem orrajt, imma il-frott ħafna drabi taraħ meta jgħaddi żmien, ġifieri ningawdu dak kollu li qed naħdmu għalih illum il-ġurnata. U inti, Corazon? Naħseb aħna tnejn li aħna minkejja li l-karriera tagħna hija at heart, imma tnejn li aħna nagħtu valur lill-familja. Jiġifieri jiena l-unika ħaġa li nixtieq meta jkolli 75 sena illi ma jkun ġara xejn ikraħ lill-familja tiegħi biss. Li memx għalfej affarijiet straordinarji li nilħu postijiet kbar jew li nkunu sirna stilel ta' Hollywood jew li kolli tfal prodigi ta' xi ħaġa. Sempliċement li nkunu kontenti. Li nkunu għadna kontenti kif aħna. U kif taħseb li persuna jista' jkun ferħan? Ħanidlek il-sempliċità da fl-affarijiet sempliċi. Il-flus huma tajbin sakemm jagħmlu komdu. L-eċċess tal-flus ma jagħmlux il-bniedem ferħan. U lanqas is-suċċess, l-eċċess aħna nafu stilel kbar ta' Hollywood illi neħħew ħajjithom pereżempju għaliex ma kinux kuntenti daw kellhom kollox fl-għajnejn tagħna. Ma kinux kapaċi anke jiddiljaw mas-suċċess. Mas-suċċess, is-sigriet naħseb tal-kuntentizza hija li inti tkun kontent bli għandek. Prosit, jiena dejjem kull filgħodu lil Mulejn tolbu għamilni kontent dejjem bli għandi. Jekk tkun kontent bli għandek u ma tixtieqx iktar, ħalli taħdem għal iktar, imma tgħid li għandi huwa tajjeb, tkun dejjem sodisfatt. U skont fuq liema livell, għaliex pereżempju li inti jkollok relazzjoni u tixtieq iktar. Jiena mi basta Neville fis-sens taf kif jien ma nixtieqx iktar minnu. Ġifieri hemm ċertu affarijiet li l-ambizzjoni fihom mhix tajba. Nara jien l-ambizzjoni fil-karriera hija healthy, imma l-ambizzjoni fejn tidħol ir-relazzjoni miex. Jiġifieri li jiena nixtieq oltre minnu miex tajba, ma li jiena nilħaq oltre fil-karriera notarili jew irrid insir kantanta aħjar, hemmhekk healthy, hemmhekk tajjeb li qed ikolli ambizzjoni. Jekk jgħidulek tagħżel bejn il-ħajja notarili u l-kant u l-arti, li ma tażel x'tażel? Ħanidlek jiena u inti taf x'jiġifieri din. M'iniex kapaċi ngħix mingħajr it-tnejn li huma, għax wieħed iħaddim li naħa ta' moħħi u liħor ħaddim li naħa l-oħra. U kif kun artista biss inħoss li hemm nuqqas, u kif inħoss li jien nutar biss inħoss li hemm nuqqas minn naħa l-oħra għax in-naħa kreattiva hemm bżonn toħroġ minn x'imkien. Imma naħseb f'dan il-punt li kieku jkolli nażel il-ħajja notarili. Għaliex insib ħafna sodisfazzjon fiha, ħafna. Jiġifieri u fil-fatt għamil ċertu għażliet li naqqas ftit mill-karriera artistika biex nagħti iktar ħin l-tfal naturalment. Għaliex ix-xogħol tiegħi, il-professjoni tiegħi, strange li nafu fil-passat qatt ma kon naħseb illi kont se ngħidha, ma ttini sodisfazzjon kbir ħafna. Kollu naqda l-waqt din intervista kien ma nixtiex. Ma kantajtila il-kanzunetta ta' Alla dun vera, A Whole New World, kieku kellkom issibu il-lampa tal-ġini. Ta' Aladdin. U tagħmlu hekk u joħroġ il-ġini. U għandkom xewqa waħda. Kieku x'titolbu, mhux tlieta, waħda. X'titolbu lil-ġini? Nibda biha. Nibda biha. Jiena x'nitolbu? Mela x'titolbu l-ġini? Jiena kieku nitolbu, mhux għalija għax din hija x-xewqa li vera nixtieq li sseħħ. Illi t-tfal tiegħi jilħqu li n-nanniet jilħqu jgawdu fit-tul it-tfal tiegħi. Għax veru nifraħ meta narhom flimkien, kemm il-ġenituri ta' Neville u kemm il-ġenituri tiegħi. U naf li huma d-back of my mind dejjem jgħidu ma tgħid sakemm ħanilħquhom dat tfal, tgħid kemm se ngawduhom. Narek emozjonata f'daqqa waħda. Iva, dik ix-xewqa tiegħi li dat tfal jikbru. Jafu li n-nanit u li n-nanit ikollhom l-opportunità li jgawduhom. Kemm ħaġa sabiħa. U int Neville, ħanajlek meta jkollok il-Corazon in-naħa l-oħra, diffiċli tirbħilha fuq xi ħaġa għax din anke kieku jien ukoll kont illaqlaq. Jiena għalhekk ngħidlek f'dabi għax naf m'għandekx problema biex issib risposta. U l-ġini se tgħidlu inti xi ġabeda jaħdem fuq qalbi tax-xogħol di. Le jiena nkompli magħha ġifieri fil-verità jiena l-ikbar xewqa hija li ngawdu l-familja tagħna kemm jista' jkun fit-tul l-istess, ġifieri ovvjament in-nanniet ukoll, imma anke aħna stess, ġifieri
Nassoċa ma li qalet l-ewwel ukoll li ma jkunx hemm problemi, ovvjament problemi ħassib dejjem, imma taf kif li ma jkunx hemm affarijiet li jxekklu mill-familja tagħna. Jiena l-familja għalija l-familja bħalissa ġifieri. Kemm intom koppja sabiħa, familja Naħseb sabiħa. kieku ġifieri kieku mhux qed fuq it-television jgħidlek jixtieq illi jsifer. U dika oħra u kollu bil-inżers u l-oħra l-ġini mux sejdinna li ta' Forsi tħassarna. Għaxin nafs li t-neqsim il-safar minħabba l-periodu tal-Covid li għadejna minnu, ovvjament issa bit-tfal u nevil ħafna s-safar u naħseb iktar superflua mill-li qal, imma naħseb kieku jitolbu xi waħda. Ma taħfir il-ek xie korazon. Imma korazon is what you see is what you get, ux veri ħagġa sabiħa immens. Jina nirringrazzjakom ħafna, korazon u Neville, nawguralkom ħafna, ovvjament affarijiet sbieħ fil-karriera dik ma fej ngħidilkom jiena li l-affarijiet sbieħ dejjem ħajaslu. Imma nawguralkom ukoll li tibqgħu in love, tibqgħu daqshekk tħobbu xuxin għaliex onestament koppja sabiħa bħalkom u koppja bilanċata bħalkom għad irrid nara. Verament, grazzi tal sebaħtuna programm bil-vuċi tagħkom ħadkomplu sebħu ilna u nawguralkom ħafna u ħafna affarijiet sbieħ. Grazzi. Corazon? Grazzi lilek onestament tal-profondità tiegħek. Veru gost li niġu għawek, kull sena niġi taf, din is-sena tajna ħafna mill-intervista television, imma miegħek onestament ma nistax ngħid le. Ekkadna fil-fatt, qabel ma ġejna ekkadna jekk ma mmorru ġej, mmorru vera għal xi ħaġa. Nevil ma jgħux għalih jekk ngħidlek inħobbok ta' veru. Bħala Grazzi u persuna jina bħala nħobkom artist. ħafna u koll u nirrispettakom u nammirakom ħafna u koll. Jalla jina jirnexxini nilħaq l-istat ta' mħabba li bejnietkom fil-ħajja personali tiegħi.